Ġimħabbar investiment ta' 105.000 euro f'tagħmir ġdid għas-sezzjoni marittima tal-protezzjoni ċivili. It-tagħmir jinkludi drone van u drone li jista' jintuża taħt il-baħar għat-tiftix ta' emerġenza kif ukoll għal aktar sigurtà u taħriġ għall-uffiċjali tas-sezzjoni. Kellna l-opportunità nsegwu simulazzjoni ta' operazzjoni ta' salvataġġ minn karozza fil-baħar u tkellimna mal-uffiċjal ta' salvataġġ fi ħdan is-sessjoni David Burt-Sajdon li kien qiegħed jopera drone il-ġdid. Stqar li dan ser ikun qed jagħmilha iżjed faċli biex jitwettqu operazzjonijiet fl-ilma, speċjalment meta l-postijiet ikunu mprekattivi. Jien fit-tfittxija għamel ma jkollok tista' għal fejn tniżel xi nies li dan mhux neċessarjament jintuża fil-baħar, ma jista' jintuża fi bjar, fi ġwiebi, jista' jgħin ukoll biex jinġabru xi affarijiet minn qiegħ il-baħar bluzu tal-kamera u bil-blarm mekkanika li għandu. Fl-aħħar sena żdiedu wkoll in-numru ta' buqgħaddas li jaħdmu f'din it-taqsima e kif dawn irdupjaw minn 14 għal 30. Il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi Byron Camilleri spjega kif fis-settur tas-sigurtà l-iktar ħaġa importanti huwa li dejjem tkun preparat għal dak li jista' jinqala. Il-protezzjoni ċivili qiegħed hemmhekk biex issalva n-nies, sew jekk qiegħed f'xinar x'imkien, sew jekk qiegħed f'għoli x'imkien u sew jekk qiegħed fil-baħar. Allura qed ninvestu issa fit-taqsima tal-baħar illi għandha kapaċitajiet teknoloġiċi kbar bħalma se jtaraw illum, drones, dajjes, trakkijiet li jistgħu jġibu li jgħinu mhux biss biex intellgħu persuni mill-baħar, imma anke forsi xi vettura li jkunu waqgħu biha sabiex naraw li dik il-vettura ma tkomplix anke tħammeġ il-baħar għaliex nifhmu li kollha żejt, li kollha fuels, eċetera. Id-Direttur Ġenerali tal-Protezzjoni ċivili Emmanuel Bsajla ukoll innota l-investiment kbir li sar fid-dipartiment fl-aħħar snin biex illum jinsab ma' ammar bl-aħjar mod u bodda ġdida.